Wara li fid-29 ta' Marzu tnedew għadd ta' miżuri ġodda bilan li jitrasformaw il-mobilità fil-pajjiż fuq medda ta' 18-il xahar, il-Gvern kull 3 xhur se jkun qed jaġġorna fiex waslet l-introduzzjoni tagħhom u xi jkun imiss. Waqt konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn filgħodu l-Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u x-Xogħlijiet Pubbliċi Chris Bonnet ħabbar li l-ewwel checkpoint issa tlesta diversi miri li diġà ntlaħqu. U spjega kif ġew iffirmati numru ta' ftehimiet biex xogħlijiet ta' tindif manutenzjoni fit-toroq u road markings isiru barra l-ħinijiet l-aktar biżla bejn is-6 u d-9 ta' filgħodu u bejn it-3 ta' wara nofsinhar u s-7 ta' filgħaxija matul il-ġimgħa u bejn id-9 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar is-sibtijiet. Is-servizzi tal-karozza tal-linja li GST saż-żoni industrijali diġà qed jagħti riżultati tajbin b'żidiet drastiċi fin-numru ta' passiġġieri hekk kif s'issa saru madwar 16,000 vjaġġ f'dawn ir-rotot. Dan filwaqt li żdiedu qatt ta' frekwenzi u sar titjib fuq qatt ta' rotot. Daħlet fis-seħħ ukoll l-iskema ta' cash grant tal-muturi li tinkludi dawk bil-petrol flimkien ma' skema ta' scrapjar għal vetturi antiki, miżura li saret qabel iż-żmien previst. Tabbar ukoll li fil-jiem li ġejjin fraħal ġdid se jibda jintuża park and ride ġdid filwaqt li se jkun hemm ukoll servizz tal-linja ċirkolari bejn raħal ġdid u ħażebbuċ u ieħor Assiġġiewi. Fid-9 ta' Lulju li ġej il-Gvern ukoll se jniedi l-Istrateġija Nazzjonali ta' Ċikliżmu. Fl-istess żmien se tidħol fis-seħħ ukoll ir-riforma tal-karozzi tal-linji antiki waqt illi se tinħareġ ukoll espressjoni ta' interess b'rabta ma' soluzzjonijiet diġitali u innovattivi għal parkeġġ fl-isfond ta' kampanja edukattiva. Matul it-3 xhur li ġejjin il-Gvern se jmexxi bl-eżempju se jibda joffri servizzi lil pubbliku pas-servizz.gov anke wara l-ħinijiet tal-uffiċċju. Qed naraw is-servizzi tal-Gvern illi jistgħu jsiru f'ħinijiet aħjar, illi jistgħu jakkomodaw daqsxejn iktar it-target tagħna għal mod kif ninċalqu fit-toroq tagħna u qegħdin nimplementaw lilhom. Bdejna l-ewwel bil-road markings, bit-tindif tat-toroq, eċetera, eċetera. It-3 xhur li ġejjin ħajkunu eċitanti ħafna x'jekk għax ħanamlu żewġ shifts illi huma kbar fil-verità. Jidhru ovvji però mhumiex. L-servizz tal-Gvern lin-nies jibda wara d-9 hija xi ħaġa li qatt ma kont nimmaġina li ħanara tiġri. Se jsir ukoll studju dwar cargo ferry li jgħaqqad il-Freeport u Kordin għal merkanzija lejn Għawdex. Il-Ministru Bonnet ħabbar ukoll kif se jiġi ffinalizzat ix-xogħol fuq il-Park and Ride f'Taqali filwaqt li se jidħlu fis-seħħ Standards Operating Procedures għal koordinament aħjar fix-xogħlijiet tat-toroq. Il-Gvern qed jaħdem fuq Green Traffic Policy biex dipartimenti tal-Istati kollhom pjan ta' vjaġġar aktar nadif u alternattiv. Il-Ministru stqar kif il-bidla fil-kultura ma tiġix millu malada filwaqt li dawn il-miżuri huma mmirati ħafna żgħażagħ u lejn bidla fil-mentalità ta' kif wieħed jivvjaġġa minn post għal ieħor. Minn għada se jibdew jiġu implementati aktar miżuri inkluż rotot ġodda, skemi ta' għajnuna u servizzi estiżi. Preżenti għal konferenza tal-aħbarijiet kien hemm anke l-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta Kert Farrugia u l-Kap Eżekuttiv ta' Infrastructure Malta Steve Ellul.